Pulizija ta' traffiku ħellisa minħal il-mewt meta siġra kbira li tqaċtet għafġet il-mutur li kien qed isuq. Il-pulizija kien għadu kif niżel minn fuq il-mutur meta s-siġra tqaċtet u waqgħet minn tula fl-art. L-inċident illi fih fortunatament ma weġġaħat seħħ fi triq Mannarino li tagħmel ma' triq il-wied tal-Imsida ftit qabel il-11 ta' filgħodu. Fih tqaċtu b'kollox żewġ siġriet kbar kif l-Uffiċċju Meteoroloġiku ħareġ anka twissija ta' grigalata bil-qawwa tar-riħ iżżid gradwalment matul il-ġurnata sa minn kmieni filgħodu. Persuni li raw is-siġar jitqaċtu ddeskrivew ma' Net News il-ħoss qawwi li semgħu u malli ħarsu l-barra mill-ħwienet li kienu fihom raw żewġ siġriet kbar jitqaċtu u jaqgħu fuq il-karozzi. Uħud li kienu għaddejjin u oħrajn li kienu pparkjati. Fil-fatt kien hemm sewwieq ieħor li ħelisa ħafif minn dan l-inċident. Is-sewwieq żagħżugħ ta' karozza tat-tip Seat il-inserta kien qed isuq fid-direzzjoni lejn Birkirkara. Dan iż-żagħżugħ spjega lil Net News li malli kien qed isuq kien hemm mara fil-ġenb ta' triq li bdiet tajjat u tgħidlu biex iwaqqaf il-karozza. Minnu fieħu waqqaf il-karozza iżda kien tard wisq għaliex waħda mis-siġar baqgħet nieżla fuq il-karozza. Waħda mill-frijej tas-siġra saħansitra faqet il-windscreen tal-karozza. Net News jinsab infurmat illi kien il-pulizija tal-mutur li ta' l-ewwel għajnuna liż-żagħżugħ u ħarġu mit-tieqa tal-karozza. Apparti l-mutur u l-karozza kien hemm karozzi oħra pparkjati fil-ġenb ta' triq li wkoll ġarbu ħsarat konsiderevoli minħabba żewġ siġriet illi waqgħu fuqhom. Persuni oħrajn li laħqu saqu u għaddew bleżat qabel waqgħu is-siġar fuq Facebook irrakkuntaw kif anke huma jistgħu jgħodduha b'waħda. Kawża ta' dan l-inċident, it-triq kellha tingħalaq għal ħin twil u fuq il-post marru anke membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jitneħħa kull periklu li seta' kien hemm. Fortunatament, ħadd ma weġġa' f'dan l-inċident li seta' kellu konsegwenzi ferm aktar gravi. Sa dan it-tant, l-ewwel jum tax-xitwa mhux biss kien iddominat mir-riħ iżda f'xi inħawi anke baħar imqalleb ħafna fosthom Marsa Mxett fejn il-baħar tant kien qawwi li s-sidien ta' vetturi li kienu pparkjati mal-baħar ġew mitluba ineħħuhom.